Is-sena li għaddiet seħħew 3220 inċident mhux fatali fuq il-post tax-xogħol, minnhom 1608 seħħew fl-aħħar 6 xhur tas-sena l-oħra. Ir-riżulta dan skont statistika tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika li turi wkoll kif kien hemm 3 inċidenti fatali irrappurtati fl-aħħar 6 xhur tas-sena li tfisser żieda ta' inċident wieħed fuq l-istess perjodu tas-sena qabel. L-ikbar numru ta' inċidenti mhux fatali fuq il-post tax-xogħol seħħew fis-settur tal-manifattura li laħqu 17.6%, jiġifieri 567 inċident. Dawn kienu segwiti minn inċidenti fis-settur tat-trasport u l-ħżin b'490 inċident u l-kostruzzjoni b'473 inċident. Meta mqabbel mal-2015, l-inċidenti fil-manifattura naqsu b'67 filwaqt li żdiedu b'27 fil-qasam edukattiv. Mal-45% tal-inċidenti jiġifieri 718 kienu jinvolvu l-parti ta' fuq tal-ġisem bħas-swaba u l-idejn. Intant il-maġġoranza tal-vittmi ta' inċidenti mhux fatali fuq il-post tax-xogħol kellhom bejn 25 u 34 sena. Dawn laħqu l-406 inċidenti fl-aħħar 6 xhur tas-sena illi għaddiet.